Il-Mużew tal-Futbol f'Taqali serva ta' ispirazzjoni għal ktieb ġdid miktub mill-għalliema Daniela Attard flimkien ma' Gilbert Agius, plejer u ambaxxatur tal-qari. Fir-rokna li jmiss, naraw kif il-logħb bil-ballun jimxi jitfit mal-qari f'dan il-proġett tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. L-idea tal-ktieb ġiet minn kollezzjoni ta' oġġetti tal-futbol ta' ħabib tagħna Sur Kenneth Formosa. Dawn l-oġġetti kienu jinsabu ġewwa garaxx u ftit ilu ġew trasferiti ġewwa dan il-mużew li jinsab ġewwa l-bini tal-MFA. Aħna naħdmu fl-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu u żewġ kollegi tiegħi li huma Karmel Busuttil u Xavier Darmanin li huma ex-footballers internazzjonali Maltin. It-tlieta aħna konna tajna xi affarijiet, xi oġġetti lil Kenneth biex jagħmelhom fil-mużew. U xtaqna ninkorporaw dawn l-affarijiet ma' din l-istorja. Parti mix-xogħol tagħna huwa li għandna programm li nagħmlu nħajru t-tfal jaqraw il-kodba permezz tal-futbol. U indunajna li hawn nuqqas ta' riżorsi, speċjalment kodba bil-Malti li huma relatati mal-futbol. L-Aġenzija ħarġet bl-idea li aħna noħolqu r-riżorsi tagħna u waħda mir-riżorsi kienet dan il-ktieb. Aħna xtaqna li nikkreaw storja fittizja biex tappella għal tfal tal-primarja, iżda fl-istess ħin xtaqna indaħlu l-element fatwali fiha. U għalhekk iddeċidejna li ndaħlu l-istorja tal-futbol biex it-tfal jieħdu gost jaqraw storja ta' avventura daw il-karattri ħelwin u fl-istess ħin ikun qed jitalmu xi ħaġa dwar l-istorja tal-futbol riċenti f'Malta. Jien xortija tajba li sidi laħaq iż-żewġ ground, kompla d-diskussjoni bużu l-flok. Għandi kurżità kbira biex insir naf minn fejn ġibtu simkom. Staqsejthom jien. Jien jisimni Gili għax kont nintlibes minn Gilbert Agius, il-plejer ta' Valletta FC u tat-tim nazzjonali Malti. Dan-it-tieb hu mirat għal tfal tar-raba' u l-5 sena tal-iskola primarja. Iżda ma jappellax biss għal dawk li jħobbu l-futbol, iżda jappella wkoll għal tfal oħra għaliex fi ħafna lezzjonijiet li nistgħu napplikaw għal ħajja ta' kuljum. Ħafna drabi tfal jaraw l-istorja bħala xi ħaġa monotona forsi li ma tappellax għalihom jew li ma tattirhomx. Iżda permezz ta' dan il-ktieb ħanaħseb li ħajsibu l-istorja tal-futbol interessanti. Għadni nġib quddiem għajnejja meta skurjajt tripletta fl-aħħar logħba tiegħi tal-UEFA Cup bejn il-Belt u NK Rijeka tal-Kroazja. Kif nista' ninsih dak il-jum? Jiena wkoll sibt xortija, kelli ngħaddi minn taħt idejn Xavier Darmanin, goalkeeper prim li lagħab ma' diversi timijiet f'Malta u anke mat-tim nazzjonali Malti. Bħalissa qegħdin fil-proċess li noħolqu u nippubblikaw kod oħra. Jien għandi ieħor li suppost ħajġi ppubblikat dalwaqt, imma anke l-kollegi tiegħi kollha għandhom kodba, numru ta' kodba li biħsibna noħorġu biex nużaw f'dan il-programm tagħna u anke biex jitqasmu fl-iskejjel tal-primarja. Kont ilqajt l-aħħar penalty kontra il-Juventus meta t-tim tal-Belt rebħulhom f'partita ta' ħbiberija f'Jannar tal-2008 ġewwa Taqali f'Taħret Salvina Lingwanta. U jien kelli x-xort nintlibes minn wieħed mill-aqwa plejers Maltin ta' kull żmien, Karmel Busuttil, fil-logħba bejn Malta u l-Ġermanja. Kont jien li ftaħt l-iskor għal bton ta' sodisfazzjon bużu l-flok. Xi kodba jiksbu ħajja ħafna itwal minn oħrajn. Fosthom is-sriep reġgħu saru velenużi, romanz li rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb, ġie tradotta lil sna oħra u issa qed jinħadem f'film fejn il-lingwi użati huma parti essenzjali minn nisġa. Is-sriep reġgħu saru velenużi hija storja fuq attentat fuq il-ħajja ta' Dom Mintoff fit-tmeninijiet
U l-impatt li dal-attentati ħalli fuq in-nies li kienu b'xi mod involuti fih jew affettwati minnu. Bħalma hu primarjament Richard Sammut Petri li jiġi involut f'dal grupp li jixtieq joqtol il-dom minn fit-tmeninijiet. Imma l-istorja wkoll ta' tifel ta' Richard Noel Sammut Petri li fit-2012 narawh bħala jaħdem bħala traduttur Brussell u jiġi lura Malta biex jattendi l-funeral tommu u bil-mod il-mod jibda jiskopri iżjed u iżjed x'ġara minn missieru kif ġie involut f'dal komplott. Huwa fil-fatt l-aspett lingwistiku li naħseb huwa li żied importanti, li żied interessanti f'rigward il-ktieb, ir-romanz ta' Alex Bellagera. Jew għal-inqas l-iktar ħaġa li toqtok mill-ewwel. Għax huwa fil-fatt romanz bilingwi fil-veru sens tal-kelma. Ġifieri li juża kemm Malti u kemm Ingliż bil-mod kif ikellmuh ħafna nies f'Malta, ġifieri taħlita ta' Malti u Ingliż. U dan mhuwiex biss device lingwistiku tal-ktieb, imma huwa wkoll jagħmel parti mit-temi u min-narrattiva anke tal-ktieb. Għax Noel Sammut Petri huwa xi ħadd li jiġi minn background familjari fejn jitkellmu primarjament Ingliż, imma mbagħad meta jmur jaħdem Brussell u jibda japprezza iżjed il-kultura Maltija, jibda qisu iħoss li dawk in-nies tal-klassi soċjali tiegħu li jitkellmu esklusivament bl-Ingliż huma nies pretenzjużi jew li għandhom ċertu nuqqas ta' integrità kulturali ħansejħu hekk. U dan insomma jforma parti mill-vjaġġ tal-karattru ta' Noel. Ġifieri naħseb dak hu li għamlu u li kien għamlu interessanti bħala ktieb meta ħareġ fi-2012. Meta ġejna biex nadattaw il-romanz, biddilna ħafna mill-romanz jkolli ngħid. Huwa romanz rik ħafna u kumpless ħafna mill-lat psikoloġiku u mill-lat narrattiv ukoll, imma ovvjament fil-film titara kif se tqassar l-affarijiet u tagħmilhom viżwali. Ġifieri jiena u Martin kellna diskussjonijiet twal u anke diffiċli ħafna fuq kif ċertu temi tal-ktieb noħorġuhom b'mod li jaħdmu viżwalment u li jaħdmu f'terminu ta' satej li huwa d-duration tal-film. U dan kien involva ħafna ġifieri li tħares lejn l-istorja, tara x'inhuma l-punti ewlenin tal-istorja u t-temi ewlenin u tara kif ħatoshom u tagħmilhom b'mod dinamiku. Ħarist ħafna jien pereżempju mill-lat ta' ġeneru, il-ktieb qisu jagħti dak il-ħiel ta' thriller li aħna għamilnieh daqsxejn iżjed forsi ovvju fil-film. Looking forward ħafna biex nara kif l-udjenza Maltija, speċjalment dak li jafu bil-ktieb, jesperjenzaw il-film. Kolli ngħid li dal-aspett bilingwi kien iktar faċli għalina milli seta' jkun għat-traduttur tal-ktieb pereżempju, għax essaċ aħna bħala filmmakers stani nifukaw fuq dialogu biss. Ġifieri għalina pjuttost sempliċi l-affari, jekk karattru jitkellem bl-Ingliż, niktbu dialogu bl-Ingliż, jekk karattru jitkellem bil-Malti, niktbu bil-Malti, anke jekk karattru jitkellem taħlita ta' tnejn, niktbuha b'dan il-mod. Imbagħad id-direttur jaħdem mal-atturi biex joħroġ dan l-aspett bil-mod li żied dinamiku li jagħmel sens. Xewqa tiegħi huwa li proġetti bħal proġett tagħna jsiru ħaġa regolari mhux l-eċċezzjoni. Kif rajna dal-aħħar ftit snin anke fuq livell internazzjonali u fuq livell anke fuq livell ta' streaming services il-kbar bħal Netflix, programmi, films u serji b'lingwi differenti li mhumiex bl-Ingliż huma popolari xorta. Ġifieri dal-impressjoni li bil-fors tkun bl-Ingliż biex tkun popolari naħseb issa uried biċ-ċar li mhux il-każ. U m'hemm l-ebda raġuni għaliex il-Malti m'għandux forma parti
minn di revoluzzjoni ħanajdu hekk. Il-priorità għandha tkun li tagħmel xogħlijiet ta' kwalità u stejjer li jkollhom element partikolari ta' kuntest Malti, ma li jkollhom element ukoll universali li jista' jinftiehem f'udjenzi internazzjonali. Il-poeta Mariano Vella ħaddem il-lingwa b'attenzjoni kbira sabiex jistħarreġ temi sara u mistiċi. Fir-rokna li jmiss se nlaqgħukom mal-Professur Bernard Micallef sabiex insiru nafu aktar dwar dan il-poeta. Wieħed mill-aspetti l-iktar interessanti ta' Mariano Vella huwa il-mod kif jiddubita mill-espressjoni tiegħu stess. Fil-poeżiji tiegħu ġabriet sħaħ ħafna kodba, jgħid illi mhuwiex jistqar dak illi huwa imblukkat ġo fih. Għandna ħafna espressjonijiet tiegħu illi jesprimu din il-frustrazzjoni bil-kelma. Taħwit jgħidu x-xuftejn jgħid darba minnhom, darba oħra fommi jmut qabel il-lissen damma kliem. F'poeżija oħra jgħid ġenna ta' kliem ġo sidri li jasal sa xoftejja. Dbatija biex inlislu u demma fuq għajnejja. Bħalissa għaddejja ħemda sfiqa qed tiksil wiċċ tal-art u kollox tgeddes ġewwa bħal donnu ħassil bart. Ngħidlek kollox qabel jisbaħ, issa m'hawnx il-ħoss tar-rieħ. Ngħidlek kollox kelma kelma u nistrieħ. Ngħidlek kollox qabel jisbaħ, issa sew għax waqa' skiet. Leħni jidwi waħdu, lin mill-wiet. Huwa sorprendenti għaliex il-poeta l-odda tiegħu hija l-kelma. Dan huwa poeta li qed juża l-elokwenza poetika biex jgħid illi ħafna mill-kliem li kellu jgħid ma xirifx jgħid pereżempju, ma ħaritx minnu. F'poeżija oħra kelma l-indirizz lil-arrej jistqar kontinwament li ma jistax ikellmu dak il-ħin. Ġifi, ejja nimmaġinaw poeżija li jinħi kollu għettajlek ma nistax inkellmek, erġejja darbora. Imma raġuni għaliex Mariano Vella jgħid illi l-kelma ma qditux. Ir-raġuni hija ir-rivelazzjoni spiritwali. Ħafna mill-poeżija tiegħu hija fil-fatt mumenti apokalittiċi, mumenti li fihom hu ħass li qed jara viżjoni. Jenħedu eżempju poeżija partikolari, 6-6, li fija jiddeskrivi din sħaba gawi, ma jgħidx qata gawi, jgħid sħaba gawi, li 6-6 edha risqa lejn l-art u mbagħad ikompli jgħid u tħalli ġmiel ta' dellijiet fuq dilja nixfa. Jistqarru wkoll f'dil poeżija li iktar ma jola dal-gawi iktar jibki. Mbagħad jagħti raġuni kemm xi assurda, jgħid għax m'għandux saqaj huwa gawi mweġġa. Aħna nafu li l-asfur itella saqajh waqt it-titjira. Imma dal-asfur qatt ma jasal l-art. Dan huwa asfur li fl-istess poeżija huwa deskritt bħala dik il-ħleqa li f'għajnejha għandha biża li elm tagħha m'hawn imkien, sinjal tagħha m'hawn imkien. X'inhu dal-gawi? U x'għandu x'jaqsam mal-kelma li l-poeta ħass illi ma jistax jgħid. Huwa gawi allegoriku. Huwa gawi li daqskemm huwa affaxxinanti fit-titjira tiegħu, huwa wkoll sħaba u jħalli d-dell. Imma d-dell għal Mariano Vella huwa ġmiel għaliex? Għaliex dal-gawi jirrappreżenta r-ruħ li fil-ġmiel tat-titjira tagħha hija wkoll dejjem itturmentata. Dejjem trid tgħaddi mid-dell. Mariano Vella għalih l-ispirazzjoni spiritwali kienet toħroġ biss mit-turment, mid-batija. Allura għalhekk il-gawi iktar ma jola aktar jibki, it-trionf tiegħu huwa t-telfa tiegħu bħal bniedem spiritwali li jħossu limitat ma jistax jesprimi l-viżjoni reliġjuża tiegħu, imma f'dit telfa, f'dil frustrazzjoni għall-inqas qed iġarrab l-ispirtu tiegħu. Nibża li qaskiet u d-dawl tat-tama jnin sa ma jintemm u tkun għalija lejla ta' dlam mistur. Meta bħalama ir-ruħ itteftef f'sija ta' dbatija.
Nibża li ma jidwix ġewwa widnejja l-leħen tal-maħbub u taqa' resħa li taqsam għadmi tnejn. Sa fuq ħaddejja tinfirex kissja ta' dmuħ kbir u kesħa. Alla maħbub, jekk tiskot int ġo fija isseħħ taqliba ta' waħx sfiq u dmuħ. Dalma mill-qlil bħal dawk tal-jil xitwija tkeffen b'tkaż kbir, il-ġmil leqqin tar-ruħ. Xuftejk li ma jidrux mimlija kliem ejdom mulej ħanġarrab ħajr slim. Bħala patri Franġiskan, Maria Novella bil-fors kellu jkun spiritwali u fil-fatt l-aħħar ġabra tiegħu li saret b'mod postumu jiġifieri wara il-mewt tiegħu minn sħabu, hija ddedikata lil dan il-motiv Franġiskan id-dem fuq il-Verna. Però kien ukoll bniedem umli immens li kellu difett meta kien jiġi biex jitħaddet, però dat difett bidlu f'espressjoni poetika, għamel minnu trionf elokwenti, poetiku, liriku. Inqisuh ukoll bħala wieħed mill-poeti moderni. Għaliex ma simplifikax il-pajsaġġ. Dak l-elementi naturali kollha li jsemmi fil-poezija tiegħu fihom jaqbdu tensjoni kumpless ta' emozzjonijiet spiritwali li l-bniedem jagħmluh iktar spiritwalment ħaj. Jiġifieri jekk hemm xi ħaġa li Maria Novella kienet tkiddu imma fl-istess ħin taffaxxinaħ u tiġbdu kienet it-turment spiritwali li sarfu fl-oġġetti madwaru. U allura iktar mill-romantiku nqisuh modern minħabba dal-avvanz fuq natura sempliċement deskritta bħala tmiem fiha nnifisha. Fil-waqt li lingwa fiha elementi ta' sessiżmu, l-istudju tal-lingwi jista' jgħinna narfu dawn in-nuqqasijiet, innaqquhom minnhom u ntejbu fuqhom sabiex il-lingwa ssir tassew għodda aktar inklużiva. Fir-rokna li jmiss, tkellimna ma' Dr. George Farrugia dwar is-sessiżmu fil-lingwa Maltija. Lingwa sessista hija dik il-lingwa li tesprimi inklinazzjonijiet u preġudizzji favur xi sess partikolari. Allura fl-istess waqt tkun qed tiddiskrimina kontra s-sess l-ieħor. Lingwa sessista wkoll hija dik il-lingwa li tpinġi b'mod partikolari x-bija tal-irġiel u tan-nisa. Jiġifieri l-irġiel għandhom ikunu dan il-mod u n-nisa għandhom ikunu dan il-mod. Issa tajjeb ngħidu li hemm relazzjoni qawwija ħafna bejn il-lingwa u s-soċjetà. Jiġifieri jekk is-soċjetà għal mijiet ta' snin qiset ir-raġel bħala dominanti u l-mara li ma kellix daqstant importanza anzi kienet tgħix fid-del tar-raġel, allura dan kollu ħajkun rifless fil-lingwa. Wieħed mill-akbar eżempji ta' sessiżmu fil-lingwa Maltija huwa l-qwiel. Għax kif għedna l-qwiel nistgħu nqisuhom bħala dik il-ġabra ta' esperjenzi bħala dak il-mod ta' għejxin ta' poplu partikolari matul iż-żmien. U allura jekk matul iż-żmien ir-raġel kien aktar meqjus mill-mara, dan kollu se jidher fil-qwiel. Pereżempju jekk nieħdu l-qawl, ir-raġel tiġieġa u l-mara serdu id-dar tinqaleb ta' taħt fuq. Dan il-qawl qed jurina li kieku il-mara tkun il-kap tal-familja, fil-familja ħajkun hemm ġen sħiħ għax il-mara mhix kapaċi tmexxi. Xi drabi dawn il-qwiel qaf li jkunu kattivi. Bħal pereżempju nsibu l-qawl il-mara bħall-ummija ta' Sara u ta' Armija li hu kattiv ħafna. Dan il-qawl ġifieri kważi qed uża l-mara imbagħad meta tuża twarraba. Każ ieħor ta' sessiżmu li nsibu fil-Malti huwa fil-mod kif nirreferu dawk it-termini li bihom nirreferu għan-nisa li huma fi professjoni jew fi xogħol partikolari. Issa hawnhekk insibu żewġ sistemi. Insibu s-sistema li tissejjaħ ġenerika, ġifri inti għandek terminu, għandek kelma li tapplika kemm għall-irġiel kif ukoll għan-nisa. Ġifri ma tassoċjajiex ma' raġel jew ma' mara. Pereżempju fl-Ingliż issib termini ngħidu aħna bħal chairperson biex jevitaw il-kelma chairman. Jew inkella
police officer, biex ma jgħidulekx policeman. Fil-Malti għandna xi ftit minn dawn it-termini, termini li ħadnihom l-Inglis stess, bħal meta jgħidlek plumber, beautician, supervisor. Però mbagħad ħafna drabi il-Malti jużalik dak li jissejjaħ il-maskil ġeneriku. Ġifieri għandek il-forma maskili li suppost tapplika l-irġiel imma mbagħad twessala t-tifsira tagħha biex tapplika għan-nisa. Issa hawn min jaqbel hawn min ma jaqbilx ma' din is-sistema, hawn min jaqbel in-nisa stess, ġifieri jgħidulek jiena nippreferi li ssejjaħli bil-forma maskili. Nippreferi li ssejjaħli avukat għaliex għax il-forma maskili għandek aktar saħħa, aktar prestiġju. Però hawn min ma jaqbilx għax ħossu bħala insult lejn nisa li l-mara jkollok tindirizza bil-forma maskili. Imbagħad hemm is-sistema l-oħra li jgħidula s-sistema viżiva jew is-sistema simmetrika. Hawnhekk inti għandek sistema fejn toħloq żewġ forom. Il-forma maskili li tirreferi għall-irġiel u l-forma femminili li tirreferi għan-nisa, bħal pereżempju ngħidlek tabib, tabiba. Issa, anke ma' din is-sistema hemm min jaqbel u hemm min ma jaqbilx. Mela din il-pubblikazzjoni li hija pubblikazzjoni tal-Akkademja tal-Malti fiha 7 kapitli. L-ewwel 2 kapitli jitrattaw relazzjoni bejn il-lingwa u s-soċjetà. U jiddeskrivu b'ċertu dettall it-termini li sfortunatament ta' spiss naħaltuhom flimkien, gens grammatikali ġifieri, il-ġeneru u s-sess tal-persuna. Imbagħad għandna 3 kapitli oħra li jiffokaw fuq it-terminoloġija li nużaw fuq it-termini li nużaw biex nirreferu għan-nisa li qegħdin fi professjoni. Imbagħad għandna wkoll kapitlu ieħor li jitratta dan l-aspett imma jqabbel is-sitwazzjoni lokali ma' dak li qed jiġri f'pajjiżi oħra Ewropej. Spanja, il-Ġermanja, Franza, l-Italja, fil-kuntest tal-ġurnaliżmu. Kapitlu ieħor jitkellem dwar il-qwiel, dwar il-mara kif inhi rappreżentata fil-qwiel. U nsibu mbagħad l-aħħar kapitlu li huwa biex ngħidu hekk abbozz ta' linji gwida immirata lejn dawk li jixtiequ jikbu xi rapport bil-Malti biex kemm jista' jkun jevitaw li jużaw lingwa sessista fil-kitba tagħhom. Madħul tal-fonografi fi swieq Maltin, aġenti lokali tal-mużika bdew jingaġġaw kompożituri, kittieba u għannejja sabiex jipproduċu mużika bil-sinna. Blajnuna tal-Kunsill Malti għall-Arti, il-proġett Il-ħna Mitlufa jew Lost Voices of Malta qed jerġa' jsemmalna ġeneri differenti ta' għana Malti li kieku kien jintesa' ma' żmien. Maddalena, Maddalena, wiċ ta' sokra, wiċ Ilena, jiena ġejt apposta lik, fittex oħroġ ħan gawdik. Il-proġett Il-ħna Mitlufa u proġett immexxi minn Andrew Alamango fejn dan skopra numru sostanzjali ta' reġistrazzjonijiet ta' diski bil-Malti mill-bidu tas-seklu 20. U dan il-proġett jinvolvi l-ġbir, id-dokumentazzjoni u anke li nissalvagwardjaw dan il-patrimonju. Dawn ir-reġistrazzjonijiet saru bejn l-ewwel u t-tieni gwerra dinjija u joffru mera interessanti fuq dan il-perjodu tant eċitanti fl-istorja ta' Malta. Kien perjodu ta' taqlib politiku mhux biss lokalment imma anke fuq livell mondjali. Kien iż-żmien fejn Malta bdiet dejjem tersaq iktar u iktar lejn l-indipendenza tagħha mill-Imperu Ingliż. Fl-1921 fil-fatt konna natajna is-self-government. U kien f'dal fil-ferment ta' identità nazzjonali u politika li dawn ir-reġistrazzjonijiet ħarġu u saru pubbliċi. Kien fenomenu kbir, kienu popolari immens, għala wkoll kritika tajba u ħażina u kien hemm diskussjonijiet sħaħ fil-gazzetti ta' dak iż-żmien. Dawn l-għanijiet jitrattaw ħafna temi differenti u stili differenti. Kien hemm reġistrazzjonijiet minnhom li huma għana popolari, għana tal-fatt, għana bormliża, anke għana spirtu pront kien hemm. Hemm ukoll reġistrazzjonijiet li huma sempliċement diski popolari ta' dak iż-żmien, tangos, valzijiet u anke xi makkjetti li fejn apparti l-mużika hemm anke parlant sostanzjali. X'għandek bżonn fajla
Skużi, intu għan negozjat Tal-patata u x'tassew. preċiżament, arafti, Io sono Spajda. Fix ħandin servik e ki joġbok. għaxina senju, ninsab il-tima. Zbeħa dik. Ħafna minn dawn il-mużiċisti u artisti kienu mdorrijin f'ambitu differenti, bħal pereżempju kien hemm kantanti liriċi li kienu mdorrijin kantaw il-Royal Opera House. Għandek ukoll artisti li kienu iktar komdi fit-tradizzjoni ta' teatru u teatrin bħalma nsibu fil-makkjetti. Jidħol ukoll ħafna l-element ta' sfin u ta' xalar u nsibu ħafna per eżempju foxtrots, zifna li dak iż-żmien kienet għadha relattivament ġdida u popolari. Il-lingwaġġ huwa sorprendentement modern. Mit-tendenza per eżempju tat-taħlit tal-lingwi, Taljan, Malti u Ingliż li kienu 3 lingwi dominanti ta' dak iż-żmien. Ħafna drabi jintużaw għal-effett drammatiku jew komiku, imma mhux biss. Hemm ukoll xi kliem partikolari, per eżempju li illum il-ġurnata ma tantx għadu jintuża, għalkemm hemm inqas minnu milli wieħed jaħseb. Kelma partikolari li affaxxinatni kienet il-kelma ġuvna, li huwa l-femminil ta' ġuvni. Aħna llum il-ġurnata ngħidu ġuvni xebba, imma dak iż-żmien kienet aċċettata li tajt ġuvna. Dan il-proġett huwa importanti ħafna għaliex fejn tidħol mużika popolari ftit li xejn għandna informazzjoni, speċjalment għax il-mużika popolari tendenzjalment tintilef maż-żmien. Il-fatt li dawn ġew irreġistrati dan huwa dokument li huwa aċċessibbli għal kulħadd. Joffri ħafna aspetti li lin mill-aspetti lingwistiċi, hemm affarijiet mużikali, hemm affarijiet antropoloġiċi li wieħed jista' jeżamina. U din hija riżorsa li għadna nibqgħu noħorġu u niskopru minna u nittamaw li nibqgħu għaddejjin bih. L-aktar parti riċenti ta' dan il-proġett huwa l-pubblikazzjoni ta' 3 kotba bispartiti mużikali fejn dawn l-ispartiti għandna ktieb għall-lana, ktieb għall-makketti u ktieb għall-kanzunetti. Fejn dawn wieħed jista' mhux biss jara l-kliem imma anke jdoq il-mużika huwa spartit maħdum għall-pjanu u vuċi bil-kordi anke għall-kitarra u ma maħduma biex ikunu aċċessibbli għall-udjenza vasta kemm fuq livell edukattiv kif ukoll għal dawk in-nies li jridu sempliċement jieħdu gost jerġgħu jdoqqu jkantaw ma' dawn l-għanijiet. Imħabba fil-umen. Tiżminilu kelli daqsxejn tal-amrata. U biex tarani taħt it-tieqa kont immut. Inkantala l-filumena. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.